Insellmilkom fil-jiem u s-sigħat li għaddew, il-Gvern kien f'kuntatt kontinwu mal-awtoritajiet u l-esperti tas-saħħa pubblika dwar ix-xejriet tal-pandemija f'pajjiżna. Kif dejjem għamilna sa minn Marzu tas-sena li għaddiet, evalwajna l-impatt tal-COVID-19 f'Malta u f'Għawdex b'mod xjentifiku, kontinwament. Ridna li kull deċiżjoni li nieħdu neħduha b'maturità u b'sens komun fuq il-fatti. Matul id-diskussjonijiet li kellna din il-ġimgħa, l-awtoritajiet tas-saħħa esprimew il-konvinzjoni tagħhom li l-vaċċin qed iħalli r-riżultat mixtieq. Meta tara kif marru il-persuni li ġew imlaqma sal-lum iktar minn 85,000, tasal għal konklużjoni ċara li l-inċidenza ta' każijiet pożittivi u konsegwenzi fuq is-saħħa fost dawn il-persuni li ġew imlaqma naqset drastikament. Minkejja dan, kif se jispjegaw id-Deputat Prim Ministru u l-Professur Charmaine Gauci, il-varjant u fatturi oħra waslu biex kellna żieda fin-numri. Għalhekk, il-miżuri li se nħabbru llum għandhom lan speċifiku li waqt li jkomplu jitlaqmu aktar nies, ikollna perjodu biex fil-waqt li nattakkaw bil-vaċċin niddefendu b'miżuri responsabbli. Kif dejjem għamel il-Gvern, se nkunu għal darb'oħra qegħdin nimxu mal-pariri xjentifiċi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Għalhekk, b'effett minn għada sal-11 ta' April se jidħlu fis-seħħ dawn il-miżuri. Ristoranti, kiosks u snack bars se jkunu jistgħu jibqgħu miftuħa biex joffru biss servizz ta' takeaway. Ristoranti ta' lukandi u guest houses jistgħu jibqgħu miftuħa biss għar-residenti tagħhom. Il-protokolli jridu jkunu jiġu segwiti b'mod rigorus. In-night clubs, il-bars u l-każini se jibqgħu magħluqin. Il-multa f'każ ta' ksur ta' dawn ir-regolamenti se tirdoppja u allura minn 3,000 euro se titla' għal 6,000 euro. Avvenimenti organizzati tal-massa se jkunu projbiti ħlief għal tiġijiet u attivitajiet reliġjużi. Attivitajiet ippjanati ġewwa djar privati ma jistax ikollhom mistiedna ta' aktar minn 4 households differenti. F'każ ta' ksur, il-multa hawnhekk se tkun ta' 100 euro għal kull persuna. Fejn l-avveniment tal-massa se jkun organizzat għal skop kummerċjali u ta' profitt, l-operatur li jikser ir-regolamenti se jkun soġġett għal multa ta' 6,000 euro, u allura se titla' minn 3,000 euro hemmhekk għal 6,000 euro. Il-multi se jirdupjaw ukoll minn 3,000 għal 6,000 euro f'każ ta' ksur tal-miżuri li jirregolaw l-għeluq ta' stabbilimenti u postijiet oħra ta' divertiment kif ukoll għal boat parties. Ir-regolamenti li jimponu li postijiet ta' akkomodazzjoni liċenzjati ma jistgħux jidaħlu numru ta' nies fihom aktar milli hemm bed space liċenzjat se jerġgħu jidħlu fis-seħħ, jiġifieri dik il-miżura li konna għamilna fi żmien il-festi tal-Karnival. Abbażi ta' fatti xjentifiċi li ppreżentawna l-awtoritajiet tas-saħħa se tiddaħħal projbizzjoni fuq contact sports għal żgħażagħ u tfal minn 16-il sena ta' età l-isfel. Fil-każ ta' persuni il fuq minn 16-il sena, contact sports jista' jiġi eżerċitat biss b'osservanza tal-protokolli li diġà hemm fis-seħħ. L-infurzar se jkompli jagħtina aktar riżorsi u se nkomplu nagħtuh iżjed riżorsi u priorità assoluta. Se nkun qed ninsisti mal-Pulizija, mal-Awtorità għat-Turiżmu u mad-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali li l-preżenza u l-azzjoni tagħhom trid tintensifika biex il-ftit li baqgħu irresponsabbli iħallsu ta' emilhom. Minn nhar it-tnejn li ġej se terġa' tiddaħħal fis-seħħ id-direttiva tas-Segretarju Permanenti Ewlieni biex kull fejn ix-xogħol jippermetti il-ħaddiema tal-Gvern u tal-entitajiet pubbliċi jaħdmu bit-telework. Filwaqt li jsiru l-arranġamenti kollha biex is-servizzi pubbliċi jibqgħu jingħataw u ma jiġux impattati negattivament. Fl-istess ħin qed inħeġġeġ anke lis-settur privat biex fejn huwa possibbli
jimxi mal-eżempju li qed jagħti l-Gvern u jagħti lok biex il-ħaddiema jaħdmu bit-telework. Kif diġà qed qabel, dawn il-miżuri se jkunu fis-seħħ għal perjodu ta' ftit ġimgħat li matulu il-programm ta' vaċċinazzjoni se jkompli jżid fir-ritmu b'saħħtu li diġà qabad. U għalhekk, kif diġà għamel b'suċċess fil-kategoriji l-iktar vulnerabbli li ġew imlaqqma b'effiċjenza kbira, issa jibda jwassal għal tnaqqis sinifikanti fin-numru ta' każijiet pożittivi madwar il-pajjiż kollu. Dan huwa l-vaċċin li pajjiżna rnexxielu jassigura għal poplu kollu u nerġa' nenfasizza kollu b'mod li ras għal ras għandna l-iktar ammont ta' dożi mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, flimkien mal-aqwa rata ta' tilqim ras għal ras. Dan ma seħħx f'kombinazzjoni, imma għax mexxejna ħidma ma taqta' xejn biex inkunu minn ta' quddiem nett li nħarsu s-saħħa ta' kull min jgħix f'dawn il-Gżejjer. Quddiem ir-riżultati inkoraġġanti li qed jagħti l-programm ta' vaċċinazzjoni, l-awtoritajiet tawna l-parir meqjus li għal perjodu ta' ftit ġimgħat jittieħdu deċiżjonijiet bilanċjati li jkomplu jassiguraw il-ħajjiet u l-livell tal-għajxien tal-familji Għawċin u Maltin. Il-Gvern mhux se jinsa lin-negozji lanqas. Proprju għax nifhmu li dawn il-miżuri, anke jekk bilanċjati, jistgħu ikunu wiebsa. Kif diġà għamilna, l-għajnuna se tkompli tingħata kif diġà għamilna bi skemi qawwija fost oħrajn għall-bars u l-każini kif ukoll għas-setturi tal-arti u l-kultura. Għalhekk se nkomplu ninvestu fin-negozji tagħna u ngħinu kemm huwa meħtieġ. Nista' nħabbar illum li l-Gvern se jkun qiegħed jestendi il-wage supplement għan negozji sa' Ġunju li ġej. Se ngħinu wkoll b'inizjattiva lir-ristoranti li jixtiequ imorru online. Se nkun qed inħabbar ukoll illum li r-ristoranti, snack bars u kiosks se jmorru mill-ġdid fuq il-wage supplement fl-intir tiegħu, jiġifieri se jaqilbu fuq dak li huwa magħruf bħala il-full wage supplement. Irrid ngħid li permezz ta' dan is-suppliment tal-pagi u l-lif tal-kwarantina diġà tajna lin-negozji aktar minn 360 miljun euro. U se nkomplu nagħtu aktar sostenn mill-anqas sa' Ġunju li ġej. Qed nitlobkom sforz ieħor b'responsabbiltà u sens ta' altruiżmu se naslu. Se naslu skont il-miri ambizzjużi li jiena poġġejt b'konsistenza għal dan il-poplu u għal dan il-pajjiż li jien tant inħobb. Jien verament gburi b'kull wieħed u waħda minnkom. F'din l-akbar sfida dinjija li qatt nistgħu niftakru. Għamilna flimkien sagrifiċċji u flimkien bqajna sodi. Il-familji u n-negozji kollha. Bqajna reżiljenti għax hemmilna li għada aħjar se jisbaħ ma jdumx. Gburi bil-ħaddiema u professjonisti kollha fil-qasam tas-saħħa. Naf kemm kienu ħinijiet twal u mumenti stressanti dawk tal-aħħar xhur biex irnexxielkom twasslu lil dan il-pajjiż jevita xeni taqsim il-qalb li rajna f'pajjiżi oħra qrib tagħna. Issa fadal l-aħħar sforz. Se ssibuni magħkom u naf li se nsibkom miegħi. Flimkien bħala pajjiż wieħed maqut se nirbħu din l-isfida. Chris? Grazzi, Prim Ministru. M'hemm ebda dubju illi il-numri li qegħdin naraw f'dawn l-aħħar ġranet ta' każijiet ġodda tal-coronavirus, tal-COVID-19, huma numri seri u huma sitwazzjoni li lilna tippreokkupana u tinkwetana. Il-numri illi mhumiex biss ta' ġurnata waħda imma ta' medda ta' ftit ġranet tal-għajn huma preokkupanti, kif ukoll issa jidher kemm mill-testijiet li qegħdin nagħmlu tal-genome sequencing. Kif ukoll mill-mod ta' kif qegħdin jiġu żviluppati l-clusters illi l-varjant Ingliż huwa qed ikun komuni qed instab u qed jinferex anke fil-komunità Maltija. U wkoll in-numri ta' pazjenti
illi qegħdin jitlu fl-isptarijiet tagħna għalkemm l-isptarijiet tagħna għadhom u ħajibqgħu kapaċi li jagħtu s-servizz kollu il kull min għandu bżonnu huma numri li baqgħu sostnuti, huma numri illi jkomplu jagħtu u jagħmlu strapazz fuq il-ħaddiema tas-saħħa tagħna illi jaħdmu b'tant ħila u b'tant dedikazzjoni. Però f'din is-sitwazzjoni tal-virus illi għadu magħna għadu perikolus u għadu mifrux sew, hemm is-sitwazzjoni l-oħra tal-vaċċin. Il-vaċċin jagħtaw bħallum sena meta konna viċin li konna l-ewwel każijiet tal-coronavirus ġewwa Malta. Ma konniex nħolmu li konna l-vaċċin qiegħed f'idejna u qegħdin nilaqmu b'dant rata għolja f'temp daqshekk qasir u l-vaċċin jaħdem. Din hija tellieqa bejn il-virus u l-vaċċin. Iżjed ma nżommu il-virus lura u iżjed ma naċċeleraw il-vaċċin, iżjed nerbħu it-tellieqa malaj. L-aħbar it-tajba hi li f'dawk il-pajjiżi, dawk 3 pajjiżi primarjament fejn l-aktar li qiegħed jingħata t-tilqim ġifieri l-Iżrael, ir-Renju Unit u ras għal ras f'Malta, ir-riżultati li ħerġin minn dawk li jkunu ħadu t-tilqim huma riżultati inkoraġġanti u tajbin ħafna. L-Iżrael u l-Ingilterra qegħdin jirrapportaw, speċjalment l-Iskozja u anke issa Wales qegħdin jirrapportaw riżultati tajbin ħafna. U aħna riżultati preliminari li għandna li ħankunu qegħdin nirrapportawhom fil-ġranet li ġejjin huma riżultati tajbin ħafna. Ġifieri f'dawk il-gruppi illi aħna laqamna u li tlaqmu fl-Iżrael u li tlaqmu fir-Renju Unit, ir-rata ta' persuni li ħadu t-tilqima. Anka fl-Ingilterra dak li ħadu l-ewwel tilqima biss, l-ewwel doża biss, ir-rata ta' persuni li għandhom konsegwenzi serji minħabba l-coronavirus u jew li kollhom bżonn jitlu l-isptar, jew saħansitra l-mortalità naqset drastikament. Li fisser illi il-vaċċin jaħdem. U dan din hija aħbar tajba ħafna, hija aħbar illi mhux biss issa nistgħu ngħiduhom trials illi jkunu għamlu manifatturi tal-vaċċin, imma issa nistgħu narawha fil-ħajja ta' vera. F'daw 3 pajjiżi, l-Iżrael, ir-Renju Unit u issa f'Malta wkoll għax aħna qegħdin mal-world leaders fejn jidħol il-dożi ta' vaċċin li tajna qegħdin nibdew naraw daw riżultati inkoraġġanti ħafna. Naturalment, it-tellieqa tibqa' hemmhekk. U waqt li l-gvern u waqt li s-soċjetà tagħmel tagħha, kull persuna ġo dal-pajjiż jista' jikkontribwixxi f'din it-tellieqa. Jista' jikkontribwixxi b'żewġ affarijiet. L-ewwel nies billi jgħin billi meta jkollu l-appuntament, meta jkollu l-istedina biex jieħu t-tilqima joħodha. Għax iżjed ma nagħtu tilqim, iżjed naslu malaj. Kull vaċċin illi nagħtu huwa daqqa ta' stallett f'sider il-virus. Importanti illi kull min għandu l-appuntament jieħdu. Mbagħad ukoll irridu nibqgħu responsabbli u rridu nibqgħu nħarsu l-xulxin biex kemm jista' jkun nittardjaw il-virus. Naġlu l-vaċċin u nittardjaw il-virus. Aħna f'pajjiżna sal-lejla nkunu biżna id-9,000 doża tal-vaċċin. Li jfisser li minn dik il-popolazzjoni li hija eliġibbli għal vaċċin, ġifieri persuni ta' fuq 16 sena, minn 16 sena għal fuq, ħankunu diġà sa issa diġà laqamna ma' 13% ta' din il-popolazzjoni li ħadu għalmenu l-ewwel doża u 7% illi ħadu it-tieni doża wkoll li huwa fejn tidħol l-Unjoni Ewropea by far b'ħafna l-iżjed rata għolja tal-pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea. Il-vantaġġ li għandna u li dejjem kellna matul din il-pandemija hi li aħna nimxu fuq ix-xjenza. X'tgħidilna x-xjenza, nibbażaw il-policies tagħna, nibbażaw il-miżuri tagħna, nibbażaw id-deċiżjonijiet tagħna mhux fuq il-populiżmu, imma fuq ix-xjenza. U x-xjenza tgħidilna numru ta' affarijiet bħalissa. Speċjalment dak li għandu x'aqsam mal dak li nidu l-contact tracing, il-case management, qegħdin naraw, qegħdin nidentifikaw minn fejn qegħdin jiġu l-problema, minn fejn qegħdin jitilgħu dawn in-numri. Huwa l-varjant illi qiegħed jagħmel għażiet faċli li l-virus jittieħed minn persuna l-oħra, imma mbagħad hija
l-imġiba l-behavior tagħna illi tiffaċilita din it-trasmissjoni. U l-contact tracing tagħna qed jidentifika 4 sitwazzjonijiet fejn l-aktar illi qed ikollna it-tixrid tal-virus. L-ewwel waħda hija fid-djar tagħna. Fid-djar fil-households fejn mhux biss persuni tal-istess familja, manka meta jitlu persuni minn barra l-familja qed ikun hemm dak it-tip ta' tixrid. U allura hawnhekk qegħdin ngħidu illi l-attività, il-numru ta' nies li ħajkun hemm ġo kull dar privata issa għandu jkun limitat. U għandu jkun limitat mhux illi wieħed ma jara l-ħadd jew qed jibqa' biss mal-familja stretta tiegħu, imma għandu jkun limitat illi ġo kull istanza, ġo kull residenza ma jkunx hemm persuni illi huma minn aktar minn 4 households, minn 4 bubbles biex ngħidu hekk differenti. Biex da ifisser li waqt li inti tista' xorta ikollok nies id-dar tiegħek. Jgħid morant ħadd ieħor imma nkunu qegħdin innaqsu l-problema li konna qegħdin naraw numru sinifikanti ta' nies li qegħdin jinġemgħu fid-djar wara l-bibi magħluqa fid-djar privati. U dinha is-xjenza tgħidilna li kienet qed tkun problema fejn qed isir it-tixrid u allura qed nieħdu miżura biex da t-tixrid innaqsuh. It-tieni ħaġa li tgħidilna xjenza hi li qegħdin naraw tixrid tal-mikrobu f'sitwazzjonijiet ta' gatherings soċjali. Il-bars magħluqin, il-gażini magħluqin, l-aktar li konna qegħdin naraw huma f'żewġ istanzi jew snack bars u ristoranti jew f'dawk li jkunu attivitajiet organizzati għalkemm hemm numru u limitu ta' kemm jistgħu jkunu dawn l-attivitajiet organizzati ma' xorta konna qegħdin naraw li qed ikun hemm it-tixrid hemmhekk. U allura kif ħabbar il-Prim Ministru, ir-restaurants ħajkunu miftuħin biss u l-snack bars ħajkunu miftuħin biss għal takeaway, jiġifieri mhux se jkun hemm l-okkażjoni li wieħed imur ġo restaurant, bħalma hemmx l-okkażjoni li wieħed imur ġo bar u m'hemmx l-okkażjoni li wieħed bħalissa imur ġo l-gażini biex bekk innaqsu it-tixrid minn din il-problema wkoll. U qegħdin ngħidu wkoll li ħlief għat-tiġijiet u ħlief attivitajiet reliġjużi li diġà hemm il-protokolls tagħhom kif stabbilit mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, attivitajiet organizzati ma jistgħux isiru. Kien hemm il-limitu qabel ta' 100 persuna ġewwa u 300 persuna barra, issa laqqas dak il-limitu ħlief għat-tiġijiet u attivitajiet reliġjużi skont il-protokoll laqqas dawk l-attivitajiet ma jistgħu jsiru. Ġo djar privati kif semmejna il-persuna tal-4 households. Ukoll issa ġej l-Easter, il-vakanzi tal-Easter, u allura kif ħabbar il-Prim Ministru wkoll dik il-regola li aħna ridna u nforzajna li matul il-Karnival ma jistax ikun hemm akkomodazzjoni mikrija illi tesa' fiha aktar minn dak li huwa l-liċenzjat, dika il-kondizzjoni ħatibqa' wkoll biex anke matul il-btajjel tal-Easter ma jkollniex attività ta' fejn jintgħu ħafna nies flimkien għax sfortunatament ix-xjenza qed turina illi dawk it-tip ta' attività twassal għal tixrid aktar tal-mikrobu. It-telet ħaġa wara l-households u wara il-social gatherings illi x-xjenza turina qed ikun hemm lok ta' tixrid tal-mikrobu anke x'il-varjanti jinxred malaj huma fil-postijiet tax-xogħol. Ix-xogħol irid jibqa' għaddej, ma nistgħux nwaffqu x-xogħol tal-pajjiż għax aħna ħajjitna tiddependi minn dak li nipproduċu, minn dak li naħdmu, mis-servizzi li nagħtu. Imma fejn huwa possibbli li nagħmlu teleworking, dan it-teleworking jiġi inkoraġġit. Mhux biss ħajġi inkoraġġit fid-dipartimenti u fil-ministeri u fl-entitajiet tal-gvern u il-Principal Permanent Secretary ħajkun qiegħed joħroġ gwida fuq kif għandha ssir di, dejjem naturalment bil-konsent tal-management, jiġifieri m'għandu jieħu liġi fideh, però aħna nixtiequ li dit il-sitwazzjoni ta' teleworking kemm jista' jkun narawha wkoll estiża għal ġo l-azzjendi u ġo l-aġenziji u ġo l-uffiċċji privati wkoll. Ir-raba' sitwazzjoni li xjenza turina li jista' jkun hemm bżonn li nindirizzaw hija kwistjoni kif il-varjant differenti għal COVID illi konna mdorrijin bih, il-coronavirus illi konna mdorrijin biha, il-varjant Ingliż jiġi trasmess iżjed anka fost it-tfal. Ġifieri għalkemm m'aħniex qegħdin naraw mart serju fost it-tfal, imma l-varjant jinferex iżjed fost it-tfal milli kien il-virus oriġinali, illi mbagħad ifisser li t-tfal jieħdu id-dar u jistgħu jfrexxu hemmhekk ukoll. Mela allura għax aħna rridu, u dinha kienet
prinċipju mill-bidunet. L-ewwel nibżgħu għas-saħħa, u mbagħad nibżgħu għall-edukazzjoni u nibżgħu għax-xogħol tagħna. Għax irridu nibqgħu nibżgħu għall-edukazzjoni ta' wliedna u ma nixtiequx illi nagħlqu l-iskejjel anke issa wara li l-għalliema qegħdin jiġu mlaqmin brata maġla. Rridu naraw illi kemm jista' jkun attività ta' barra l-iskola illi se twassal biex it-tixrid isir hemmhekk imbagħad jittieħed l-iskola jiġi limitat ukoll. U għalhekk kif semma l-Prim Ministru ħankunu qegħdin nwafqu għal dal-perjodu ta' ftit ġimgħat il-contact sports fejn jidħlu tfal ta' taħt 17 sena, ġifier minn 16 sena l-isfel. Ovvjament hija dik hija l-età ta' tfal tal-iskola. Ma jfissirx li l-fuq minn 17 sena jew minn 17 sena l-fuq wieħed jista' jagħmel li jrid, imma hemmhekk hemm il-protokolli jridu jiġu osservati kif miftiem mal-assoċjazzjonijiet sportivi individwali u wieħed jara illi jibqa' jżommhom. Kif titla' u kif qed jitilgħu n-numru fil-komunità jfisser illi anke daw in-numri jistgħu jitlu anke fl-isptar tagħna għax il-pazjenti u l-viżitaturi tal-isptarijiet tagħna ikunu ġejjin mill-komunità u allura b'seħħ immedjat, b'seħħ millum ukoll il-visti fl-isptarijiet tagħna kemm f'Mater Dei kif ukoll f'Għawdex u sptarijiet oħrajn ħajkunu imwafqa. Mhux se jkun hemm visti bħalissa aktar ħlief għal dawk il-persuni illi sfortunatament ikunu bil-griżma tal-mart. Dawk il-miżuri li aħna konna qegħdin ngħidu fid-djar tal-anzjani ħankunu nistgħu nibdu nneħħuhom għax il-maġġoranza tal-anzjani fuq minn 90% fid-djar tal-anzjani huma mlaqmin, dawk il-miżuri, dak the-leasing tal-miżuri ħankunu qegħdin nipposponuha bi ftit sakemm in-numri jerġgħu jiġu lura għal inqas milli qegħdin illum. L-efforts li qegħdin jagħmlu in-nies tagħna mhumiex żgħar, ġifieri aħna ilna issa sena f'kull faxxa kellna mhux biss inkomplu nagħtu s-servizzi tas-saħħa normali, ma norganizzaw irwieħna biex l-ewwel niddefendu kontra l-mikrobu u issa nibdew nattakkaw. U n-numri huma impressjonanti. F'temp ta' din is-sena pereżempju minn mindu fetaħ il-call center tal-111 il-111 ħadna l-fuq minn miljun telefonata. Il-fuq minn miljun telefonata f'dan il-call center illi wiġibna b'mod effettiv. Tajna aktar minn 720,000 swab test. Għamilna aktar minn 720,000 swab test. Ġifieri kieku kellek tieħdu ras għar-ras, ma jfissirx li jagħmlu kulħadd, ma kieku kellek tieħdu ras għar-ras, aktar minn darba u nofs il-popolazzjoni ta' Malta. 720,000 swab test. Daw ma jsirux waħedhom, daw isiru b'nies b'dedikazzjoni kemm fil-laboratorji tagħna kif ukoll fis-swabbing centers illi aħna għandna madwar Malta u Għawdex, u dan kollu jinvolvi mobilizzazzjoni tal-istaff tagħna. Bħalma għandna n-nies li jaħdmu fl-ITUs, li għandna n-nies li jaħdmu fl-IDU, l-Infectious Disease Unit, bħalma għandna n-nies li jaħdmu fl-isptarijiet tagħna u fil-kliniċi tagħna, li daw qegħdin ikomplu jagħtu s-servizz tagħhom day in day out, ġurnata wara l-oħra, u ta' dawn nirringrazzjawhom kollha. Ma daw kollha qegħdin nimmobilizzaw ukoll issa aktar nies, aktar riżorsi, speċjalment riżorsi umani biex nagħtu t-tilqima, biex nagħtu l-vaċċin. Qegħdin nagħtu eluf ta' tilqim kuljum, għax ngħid it-tilqimijiet jaħdem. Dawk il-persuni ta' fuq 80 sena, illi dawk kienu l-iżjed persuni vulnerabbli, tiftakru l-iżjed illi kien ikollna mwiet kienu jkunu fuq 80 sena. Fil-fatt, sa ftit ġranet ilu, sa ftit ġimgħat ilu l-average, l-età average ta' nies li sfortunatament tilfu ħajjithom mill-coronavirus kien ta' 82%. Illum laqamna l-fuq minn 80% tan-nies li għandhom 80 sena u fuqhom. U laqamna kważi 90% tan-nies li għandhom 85 u fuqhom. Li da jfisser li l-lura f'daw in-nies l-aktar li kienu vulnerabbli, prattikament m'għandix naraw nies li qegħdin jitlu l-ITUs, m'għandniex fl-ITU ta' Mater Dei persuna li għandha 80 sena jew fuqha, u m'għandniex naraw l-imwiet li konna qegħdin naraw qabel. Il-vaċċin jaħdem 95%, ġifieri ma jfissirx li aktar ma jkollna nies ta' dik l-età illi ikollhom mart imma qasnieh ħafna. Il-frontliners kollha issa huma mlaqmin, kemm mediċi kif ukoll dawk illi mhumiex mediċi. Din il-ġimgħa bdew joħorġu l-inviti għal persuni ta' fuq is-60 sena, mid-ġimgħa dieħla jibdew jitlaqmu persuni ta' fuq il-75 sena u mbagħad persuni oħrajn illi għandhom minn 60 sena il fuq. U bħalissa għaddejjin brata maġla inlaqmu l-persuni ta' kull età illi huma vulnerabbli għax għandhom mart kroniku. Da kollu jfisser
illi t-tellieqa ta' bejn il-virus u l-vaċċin minnaħa tal-vaċċin sejra tajba ħafna. Minnaħa tal-virus irridu nibqgħu attenti biex nfixkluh, biex ma nkomplux nħalluh jiġri ħalli din it-tellieqa li ħanerbħuha għax għandna l-odda issa, għandna l-vaċċin u għandna vaċċin biżżejjed biex nlaqmu l-kulħadd fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin nerbħuha u nerbħuha fi żmien qasir. Grazzi. Kif bħalma diġa spiegajna, il-vaccination program għaddej tajjeb ħafna u diġa qegħdin naraw l-impatt tiegħu. Però fl-istess ħin qegħdin naraw li dan il-virus ukoll qed jagħmel l-impatt tiegħu bħalma qegħdin naraw ċar ħafna f'dawn in-numri li qiegħed ikollna. Dawn huma numri li jkunu qegħdin dejjem jiżdiedu minħabba li inti tara x'ikun qed jiġri fil-popolazzjoni tagħna. U għalhekk min-naħa tal-att tas-saħħa pubblika aħna nkunu għaddejjin bis-sorveljanza tagħna. Meta aħna nagħmlu sorveljanza nkunu qegħdin nagħmlu diversi affarijiet. L-ewwel nett hija li dejjem inti taqbad il-każijiet kemm jista' jkun kmieni permezz ta' diversi testijiet li qegħdin isiru kemm fil-settur privat kif ukoll fis-settur pubbliku. U allura hemmhekk inti tkun tista' tagħmel dak il-xogħol tal-public health fejn tażola lil persuna li huwa pożittiv u tagħmel il-contact tracing. Dawn huma prinċipji li huma importanti bdejnihom sa mill-bidu ta' din il-pandemija u ħajjibqgħu għaddejjin. Barra minn hekk imma wkoll meta aħna qegħdin ninvestigaw il-każijiet, aħna qegħdin naraw ukoll minn fejn huma ġejjin dawn il-każijiet, jiġifieri minn fejn ġejja s-sors tal-infezzjoni. U din hija l-evidenza li turina biex aħna nkun nistgħu nagħmlu wkoll ir-rakkomandazzjoni tal-miżuri li proprju qegħdin taraw tul din il-pandemija. Meta konna qegħdin inħarsu lejn x'qed jiġri f'dawn il-każijiet li qed ikollna ta' kuljum, rajna li kien hemm linkage tajjeb ħafna, speċjalment f'dal każijiet li kellna dawn l-aħħar fi frar, ma' persuni li kienu marru f'restoranti. Huwa proprju għalhekk li aħna rajna li r-restoranti kienu qegħdin ikunu wkoll sors ta' infezzjoni u għalhekk li aħna qegħdin f'dawn il-miżuri li qegħdin inħabbru llum naqilbu minn restoranti li jkunu qegħdin jilqgħu lin-nies fil-postijiet tagħhom għal li jistaw jipprovdu takeaways ħalli bekk persuna xorta jkun jista' jibqa' għaddej u anke n-nies ikunu iktar siguri. Barra minn hekk ukoll kien qed ikollna numru ta' każijiet li kienu relatati wkoll ma' persuni li jistiednu lin-nies fid-djar tagħhom stess. U hemmhekk nafu li meta inti ħajkollok nies li jitħaltu ma' households differenti, ma' bubbles differenti, hemmhekk kienu qegħdin joħorġu il-każijiet. L-istess ukoll kellna f'contact sport. Contact sport fejn, per esempio, football u sport ieħor fejn inti jkollok każ wieħed li dan pers li contact sport huwa riskjus ħafna li inti jkollok trasmissjoni, hemmhekk kellna numru ta' nies li setgħu ġew affettwati u anke li kellhom ukoll it-trasmissjoni tal-virus, imma barra minn hekk ukoll in-numru ta' nies li jkunu qegħdin jkollhom jitlu f'kwarantina. Meta inti għandek contact team sport, għal per esempio futbol, hemmhekk għandek il-persuna li jkun affettwat dawk in-nies kollha ta' madwaru ħajkunu qegħdin jitlu f'kwarantina. U jekk inti għandek tfal, meta tifel jidħol f'kwarantina, flimkien miegħu ħajkollhom jitlu wkoll il-ġenituru jekk hemm ukoll tfal oħra fl-istess familja. Allura l-impatt ta' dan il-virus qiegħed ikun kemm fuq il-persuni li qegħdin jimirdu, imma wkoll impatt fuq in-numru ta' nies li qegħdin ikollhom jitlu f'kwarantina. Infatti bħalissa għandna l fuq minn 7,000 persuna li qiegħed f'kwarantina. Barra minn hekk ukoll il-workplaces dejjem konna qegħdin insemmu l-workplaces li hemmhekk iva għadu qed ikollna ukoll każijiet li jiġu affettwati u wkoll ikollok nies li jkollhom jitlu f'kwarantina minn fuq il-workplace, allura jaffettwaw ukoll lill-workplace innifsu, imma wkoll qiegħed ikollna l-clusters. Allura din l-informazzjoni kollha li aħna ġbarna mill-evalwazzjoni li għamilna anke tal-każijiet li qed ikollna frar, abbażi tagħhom aħna għamilna rakkomandazzjonijiet ta' x'għandu jsir biex aħna kemm nistgħu nillimitaw iktar il-firxa ta' dan il-virus. Huwa ċar ħafna jekk tħares lejn anke l-clusters li qed ikollna fejn qed ikunu clusters li qegħdin ikunu ikbar minn dawk il-clusters li kien qed ikollna qabel. Fejn qabel kien ikollok numru żgħir ta' nies li jiġu affettwati b'kuntatt ma' persuni oħrajn, issa qegħdin naraw li dan in-numru qiegħed dejjem jikber. Huwa ċar ħafna li dan jidher huwa l-impatt tal-varjant. Jiġifieri aħna qegħdin naraw l-impatt tal-varjant kemm l-investigazzjoni tal-każijiet u iva wkoll anke nikkonfermawhom meta dawn nagħmlu genetic sequencing fil-laboratorju tagħna.
U allura il-miżuri li qegħdin jitħabbru llum huma bbażati fuq xjenza li hija miġbura minn l-informazzjoni li qegħdin naraw f'pajjiżna stess. Aħna ikollna kuntatt dirett ma' pajjiżi oħrajn biex nevalwaw ukoll x'huma jagħmlu huma, però dak li qegħdin jagħmlu pajjiżi oħrajn irid jiġi adattat għal dak li aħna qegħdin naraw u l-informazzjoni li qed toħroġ mis-sorveljanza tagħna. Importanti ħafna, qegħdin f'sitwazzjoni fejn għandna varjant li qiegħed jinferex malajr. Nafu li dan il-varjant għandu 70% iktar transmissibility mill-virus li ieħor tal-COVID li mhuwiex il-varjant. U allura rridu nkunu diligenti ħafna iktar issa. Għalhekk kellna nsaħħu l-miżuri u għalhekk qegħdin inkomplu nappellaw lin-nies biex ikunu diligenti iktar, nkunu responsabbli iktar, kull wieħed u waħda minna naraw aħna x'nistgħu nagħmlu biex aħna nkunu qegħdin nagħtu kontribut għal kontroll ta' din il-pandemija. U wkoll hemm diversi affarijiet li kull wieħed u waħda minna jista' jagħmel. Ftakru bħal żmien sena konna diġà qegħdin nieħdu miżuri li morru iktar online. Kemm fuq ix-xogħol tagħna, imma anke fil-ġranet tagħna ta' kuljum. Pereżempju jekk inti tista' tagħmel online shopping minn supermarket hemmhekk inti qed tnaqqas in-numru ta' nies li jmorru fis-supermarkets u anke li inti jkollok espożizzjoni għal ħadd ieħor. Dan huma kollha affarijiet li kull wieħed waħda minna jista' jagħmel biex aħna nkontribwixxu għall kontroll ta' din il-pandemija. U allura messaġġ huwa li kif għandna il-vaccination rollout għaddej biex aħna nkomplu nipproteġu lin-nies u jidher ċar li diġà qegħdin nipproteġu lin-nies għaliex l-ammont ta' nies li qegħdin jimirdu over 85 u qegħdin imutu wkoll qiegħed dejjem jonqos, imma fl-istess ħin għandna sitwazzjoni reali rridu nkunu diligenti ħafna. Grazzi. Grazzi. Grazzi, Professor. Antonija Mkallef minn Television Malta, forsi niċċaraw xi ftit affarijiet peress li semma li joffru servizz ta' takeaway minn għada ristoranti, kiosks, snack bars, kafetteriji, ukoll il-gyms ħajibqgħu miftuħin. Issemma wkoll in-numru ta' ġemat ġewwa f'kull household u fuq barra issa forsi bħallum xahar l-Easter kun hemm il-holidays tat-tfal anke mill-iskola. Ġemat barra, forsi dak li jkun jiltaqa' l-piknik, hemm xi limitu fuq barra wkoll, u forsi sitwazzjoni fuq aġġornament dwar is-sitwazzjoni fl-Isptar Mater Dei. Qed ikampa mal-COVID kemm għandna każi tal-varjant bħalissa mill-ammont totali għax għadha ma semmitx. Grazzi. Kif aħna ma ninsewx li llum mhux ħabbarna miżuri għall-ewwel darba. Diġà kellna numru konsiderevoli ta' miżuri fis-seħħ u llum żidna b'mod studjat ma' dawk il-miżuri. Jiġifieri dawk l-istabbilimenti li se jkunu qegħdin joperaw jew joperaw b'mod differenti bħal restaurants u bars u restaurants semmejt ħalli nkun speċifiku, restaurants, kiosks u snack bars se jkunu qegħdin joperaw fuq servizz ta' takeaway biss. U allura dak huwa il-prinċipju, l-istabbilimenti l-oħrajn kollha li kienu diġà magħluqin, qed insemmu l-każini u l-bars dawk se jibqgħu magħluqin, l-istabbilimenti l-oħrajn hemm diversi li se jitħallew miftuħin bil-protokolls li diġà hemm fis-seħħ jibqgħu joperaw bil-protokolls li hemm fis-seħħ ġewwa djar privati. Diġà tkellimt dwar li se jkunu limitati għat-tendenzi ġewwa djar privati se jkunu limitati għal mhux aktar minn membri minn 4 households, u hekk nappella għal responsabilità. Deputat Prim Ministru Professur Gawci spjegat b'mod ċar dak li rridu nevitaw u l-appell tiegħi hawnhekk lill-poplu kollu se jkun biex flimkien nkunu responsabbli lejn xulxin u sal-11 ta' April nagħmlu nimxu ma' dawn il-prekawzjonijiet kollha sabiex nassiguraw illi finalment naslu fejn kollha kemm aħna nixtiequ li naslu l-istess għal dak li jgħod għal vaganzi tal-Eid u għalhekk għażilna id-data tal-11 ta' April biex wieħed ikun qed ikopri wkoll din id-data tal-vaganzi tal-Eid. Il-ġemgħat barra se jibqgħu regolati kif diġà hemm protokolls u regolamenti fis-seħħ illum. Rigward id-domanda dwar il-varjant tista' twieġeb int Chris jekk jogħġbok. Grazzi ħafna Iva. Il-sitwazzjoni tal-isptarijiet hija li madwar l-isptarijiet kollha ta' Malta Għawdex għandna bejn wieħed u ieħor xi 150 pazjent. Mhijiex ħafna iżjed milli kellna f'dawn l-aħħar xhur, però minqas pazjenti li huma fil-dik
residenza li high dependency jew il-long-term care facility li hija l-Good Samaritan, għax dawk kienu anzjani ta' fuq 80 sena, allura daw issa prattikament mhumiex qegħdin jomordu f'dak is-sens u hemm iżjed illi huma taħt is-70 sena. Fl-ITU ta' Matadej għandna bejn 21 persuna, 11 minnhom illi huma pożittivi għal COVID u 10 illi qegħdin għalkemm m'għadhomx pożittivi imma għad għandhom il-konsegwenzi tal-COVID. Kemm minnhom dawn huma varjant, bħalissa ma nistax ngħidlek għax il-genome sequencing ta' dil-ġimgħa joħroġ propju l-lejla. Però nista' nħabbar ukoll illi minn din il-ġimgħa u aħna ħankunu qed mill-ewwel sptarijiet fid-dinja li qed nagħmluha di, ħankunu ġibna kits tal-PCR, tat-testing li jsiru wara swabbing apposta ġewwa pajjiżna illi mhux biss ħajkun jista' jgħid persuna hux pożittiva jew le, imma hux pożittiva bliema varjant. Jiġifieri minn probabbilment nibdew nużawhom minn tmiem din il-ġimgħa, ħankunu nistgħu ngħidu in real time kemm minn dawk il-pazjenti li huma pożittivi huma bil-varjant jew le. Sa issa kien ikollna nistennew il-genome sequencing illi idum ġimgħa. Biex niċċara punt żgħir, il-kafez jaqgħu mal-snack bars, ġifieri iva l-kafez huma magħluqin ukoll. Albert Gallia mill-Malt Independent. Mill-att ta' infurzar, ovvjament żdiet il-ħtieġa tiegħu ħafna iktar b'dawn il-miżuri li ġew imħabbrin illum. B'mod speċjali meta niġu għal gatherings ġewwa djar privati. Minn fejn ser jiġu r-riżorsi biex din il-miżura tiġi infurzata u kif ser tiġi infurzata. Kif semma tajjeb il-Deputat Prim Ministru hemm studji internazzjonali barra li qed juru li l-varjant tal-Ingilterra hija iktar trasmissibbli fit-tfal. Għaliex il-Gvern għażel li ma jutilizzax l-online lessons meta jiġi għall-iskejjel anke b'mod forsi hybrid jew mhux kollu kemm hu ġifieri. U Prim Ministru mistoqsija diretta lilek għadek taħseb jekk għadniex nistgħu nilħqu il-business as usual sa Mejju bħalma kontet li ftit lurilu. Grazzi. Grazzi Albert, min-naħa ta' Gvern se nkunu qegħdin nimmassimizzaw ir-riżorsi kollha li għandna għall-infurzar sabiex naraw li mhux biss isir l-infurzar imma dan isir b'mod effettiv. Però fejn jirrigwardja l-infurzar tar-regolament li għadni kif ħabbart dwar restrizzjonijiet ġewwa households, hemmhekk l-aqwa għodda ta' infurzar se jkunu n-nies stess. In-nies illi jinnappella għal bon sens u s-sens ta' responsabilità tagħhom. Għaliex nimmassimizzaw kemm nimmassimizzaw riżorsi huwa impossibbli li wieħed jagħmel sorveljanza fuq 500,000 ruħ. U għal daqstant hemmhekk fejn jidħol il-sens ta' responsabilità, is-sens tal-altruiżmu ta' kull wieħed u waħda minnha biex naraw li nosservaw dawn il-miżuri. Fejn mhux se jkun hemm osservanza, fejn se jkun hemm rapporti, l-awtoritajiet se jinvestigaw u se jieħdu il-passi kollha illi huma meħtieġa. A rigward id-domanda tiegħek dwar online lessons, il-metodu ta' tagħlim se jibqa' dak li hu minħabba l-parir xjentifiku li għandna f'dan is-sens u dwar id-domanda jekk aħna hux se nimxu mat-timeline ambizzjuż li kellna biex f'Mejju nerġgħu immorru lejn it-triq tal-irkupru ekonomiku ngħid li jien se nibqa' naħdem bis-saħħa biex dan il-pajjiż nerġa' nġibu fejn jien u t-tim kollu tiegħi verament nixtiequ li naraw li dan il-pajjiż jirkupra mill-lat ta' saħħa, jirkupra mill-lat ekonomiku, jirkupra mill-lat soċjali tal-well-being tan-nies, tal-sens ta' pożittività li jien irid nara fin-nies, nifhem li n-nies bħalissa għaddejjin taħt pressjoni u determinat li nibqa' naħdem qatih biex nara lil dan il-poplu u lil dan il-pajjiż jiġi fejn verament jixraqlu. Ftit mistoqsijiet, Prim Ministru, int kontet li qegħdin f'Marzu, suppost l-ekonomija bdiet tirpilja issa, skont kliemek, minflok ir-restoranti se jkollhom jingħalqu li fa' takeaways, probabbilment se jkollhom jikeċċu ftit nies ukoll għax anki jekk se jkun hemm il-wage supplement għandhom ħafna expenses ukoll. Se tiskuża ruħek magħhom għall-inqas li ma jgħidx il-verità u se nerġa' nistaqsi business as usual f'Mejju. Kif nista' nafdawk li se jsir.
Anki int, deputat Prim Ministru, int kontet li memx bżon iktar restrizzjonijiet, issa għanna ħafna iktar restrizzjonijiet. Fuq l-iskejjel xa nistaqsi li l-xamin għawċi, jekk għadek temmen li il-ftuħ tal-iskejjel isserva biex il-każijiet jonqsu. U Dr. Fen ukoll jekk tista' tippubblika n-numri tan-nies li jkunu fl-isptar on a daily basis kuljum. Tim, niskuża ruħi għaliex aħna konna l-iktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li ġibna dożi ta' vaċċin ras għal ras. Niskuża ruħi għaliex għandna l-aqwa pjan ta' tilqim fl-Unjoni Ewropea. Niskuża ruħi għaliex ġibna lej pajjiżna minn Marzu tas-sena l-oħra riżorsi bla preċedent. Niskuża ruħi għaliex lanqas għal darba waħda biss ma kellna sitwazzjoni kontrarjament għal dak li ġara f'kull pajjiż ieħor fejn l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, r-riżorsi, l-faċilitajiet tas-saħħa tagħna f'pajjiżna qatt ma ġew overwhelmed mid-domanda. Niskuża ruħi għal weight supplement ta' 800 euro fix-xahar għal kull ħaddiem li aħna tajna lin-negozji tagħna. Niskuża ruħi għaliex naqqasna t-taxxa waqt perjodu diffiċli, naqqasna t-taxxa ta' trasferiment tal-proprjetà. Niskuża ruħi għal 50 miljun euro vouchers li qassamna u li beħsiebna nerġgħu inqasmu. Niskuża ruħi għaliex aħna lin-negozji tagħna f'dan il-mument diffiċli llum ħabbart li se nerġgħu nagħtuhom il-weight supplement in full. U għalhekk ma naqbilx miegħek li l-negozji tagħna f'dan il-mument għandhom ikeċċu ħaddiema għaliex illum dak li ħabbartu għal l-iktar setturi impattati ir-restaurants, snack bars u kiosks li se jiġu milquta b'din il-miżura li ħabbart se nkunu qed nerġgħu inżidulhom il-weight supplement biex niżguraw li minn issa sal-11 ta' April ma jiġrix dak li ma ġarax f'din l-aħħar sena, jiġifieri li ma jkollniex żieda fil-qatt. Nistħi kieku rata ta' qatt f'pajjiżna ġara dak li tbassir qal li kellha tiġri li kien se jkollna 20 ta' eluf ta' persuni qiegħda minflok aħna rnexxielna f'dal pajjiż. Illum, kontrarjament għal dak li qed jiġri f'pajjiż ieħor, ir-rata tal-qatt flok splodit il fuq irnexxielna nġibu rati li jixbħu dawk tal-li kellna f'Marzu tas-sena li għaddiet. Niskuża ruħi kieku fallew in-negozji tagħna, kieku ma konniex hemm biex nagħtuhom is-sapport tagħna. Aħna tajna full support lin-negozji tagħna u żammejna lin-negozji joperaw. U għal daqstant nibqa' determinat li naħdem b'kemm għandi saħħa u kull farka ta' enerġija li għandi ġo fija se nibqa' nagħtiha biex jien nara iva lil dan il-pajjiż ikun jista' jirritorna lejn in-normalità u li nara lil poplu Malti u Awċi kollu b'saħħtu mill-aspett fiżiku, mill-aspett ta' saħħa, kif ukoll mill-aspett ekonomiku. Chris, kien hemm domanda oħra. Kważi m'għandix inżid, ġifieri nikkondividu dak illi qed int Prim Ministru, però ngħid ħaġa oħra, illi aħna konfortati mill-fatt li dejjem nimxu ma' xjenza. Ġifieri x-xjenza ovvjament f'dan il-każ tal-pandemija hija xi ħaġa li qed tevolvi. Ġifieri kieku kellek issaqsi kwalunkwe persuna fid-dinja naħseb sena u nofsilu jekk għax kien jimmaġina li ħajkun hawn pandemija li ħajkun hawn il-ħajja soċjali wieqfa li mhux se jibqa' iżjed turiżmu madwar id-dinja u li ħajkun hawn dal-problemi kollha madwar id-dinja, ħadd ma kien jgħidlek li jekk ħajġri hekk. Ġifieri ħadd ma seta' jbassar da. Però aħna dejjem imxejna ma' xjenza. Ix-xjenza tevolvi, ix-xjenza tgħidilna affarijiet differenti minn ġurnata għall-oħra għax dejjem tidħol informazzjoni ġdida u aħna iva nibbażaw id-deċiżjonijiet tagħna u dak li nkunu qegħdin nieħdu fuq l-informazzjoni ġdida u aġġornata li jkollna. U ma niddejqux li naġġornaw dak li konna bżonn nagħmlu skont dak li huwa dak li huma l-fatti aġġornati minn ġurnata l-oħra. Mela, jekk inħarsu naqra lejn il-numri ta' każijiet li kien qed ikollna matul din il-pandemija, kien qed joħroġ ċar li kull meta jkun hemm il-holidays, ovvja li n-nies ikunu qegħdin joħorġu iktar, jiltaqgħu ma' iktar nies li hija xi ħaġa li nafuha li hija tradizzjonali u hemmhekk ħajkollok il-peaks. Allura meta inti jkollok persuni li jiltaqgħu ma' xulxin, iktar għandek ċans li huwa trasmissjoni. U jekk naraw tipikament li meta ikun hemm il-holidays hemmhekk inti tkun qed tara iktar nies li jiltaqgħu. Jekk nitkellmu fuq l-iskejjel sa mill-bidunet ħadu dawk il-miżuri kollha meħtieġa biex ikun jistgħu jevitaw it-trasmissjoni waqt li jkunu qegħdin fil-klassi. Infatti,
aħna meta tħares naqra lejn il-każijiet li kellna, il-clusters li kien hemm fil-iskejjel, speċjalment l-iskejjel l-kbar, hemmhekk ma kienux kbar ħafna li propju kellek tagħlaq l-iskejjel. U dan huwa kollu sforz tal-mezzi ta' medikazzjoni li qegħdin jiġru. Rridu niftakru wkoll li issa qegħdin naħsbu wkoll fuq dan il-virus li huwa virus li jiġi trasmess ħafna iktar. Anka li jkun hemm trasmissjoni iktar ukoll bejn persuna u oħra u anka iktar fit-tfal. Allura dan huwa importanti li inti hemmhekk tieħu l-azzjonijiet meħtieġa. Infatti meta aħna jkollna każijiet fit-tfal li dawn jattendu l-iskola, hemmhekk aħna ħloqna tim apposta biex dan it-tim ikun jista' jaħdem dawn il-każijiet mill-ewwel ħalli bekk dawk il-persuni li jkunu qegħdin f'kuntatt tkun qegħdin jippoġġew f'kwarantina biex imbagħad ma jkunux qegħdin jikkontribwixxu iktar għall firxa. Dan huwa li nafu sa mill-bidu tal-pandemija li inti importanti li tikkontrolla s-sitwazzjoni dak li tkun qiegħed ikollok. Hello, Nicole Malak from Malta today. COVID cases have been rising by 200, 300 cases daily. And people are getting frustrated. And it's not just COVID fatigue. There are over 3,000 people infected. And there are 325 people dead. Who from government is going to take responsibility for this situation? And I'd like to ask Professor Charmaine Gauci directly here, given that your powers are above the minister during this public health emergency. Do you feel that you must resign so that you can make way for someone who can take severe but necessary measures in spite of political pressure? Grazzi Nicole, permetti. Ma importax però se nweġġiba jien għal Charmaine Gauci se niddefendi, permetti li Charmaine Gauci se niddefendija bis-saħħa kollha għaliex bis-saħħa tagħha u bis-saħħa tat-tim tagħha f'dan il-pajjiż ma mmaterjalizzax id-tbassir li kellna ta' għexieren ta' eluf ta' persuni mejta. Bħal dan iż-żmien sena kont jien Charmaine u Chris Fern illi f'uffiċċju ġewwa Kastilja stess ingħatajna tbassir mill-istatistician uffiċjali tal-gvern. U mhux se niddejjaq insemmih illum. Illi f'dal pajjiż kien se jkollna għexieren ta' eluf ta' persuni mejtin. Minn hemmhekk tlaqna aħna u ħdimna bis-saħħa tajna kull fark enerġija li kellna f'dil aħħar sena u m'għandix rimors minn daqshekk. Kien hemm momenti fejn stanna konna aħjar, kien hemm momenti fejn stanna konna aħjar, però m'għandix rimors illi tajna kull farka enerġija, kull farka saħħa li għandna biex lil dan il-pajjiż ipproteġejnieh mill-lat ta' saħħa, mill-lat soċjali u mill-lat ekonomiku. Minn daqshekk m'għandix għal xiex niskuża ruħi. Niskuża ruħi kieku jien qed nippolitiċizza sitwazzjoni ta' saħħa medika. In-nies huma frustrati nifhimhom. Frustrati jiena wkoll, frustrat li qed nipprova nagħmel bidliet f'dan il-pajjiż. Semmejna l-ġimgħa li għaddiet għamilna bidla qawwija fir-riforma tal-liġijiet tal-kera. Proteġejna 10,000 familja milli għadha tispiċċa mingħajr saqa fuq rasa. Dawk huma realtajiet. U jkollok dis-sitwazzjoni medika li qiegħda madwar l-Ewropa u qiegħda madwar id-dinja kollha. Illi qiegħda fuqna u qed nagħmlu minn kollox biex nikkontjenuha, imma s-sitwazzjoni tal-virus tal-varjanti kif spjega Chris hija dik li hija pressjoni li għandu fuq kull mexxej Ewropew, kull mexxej madwar id-dinja bħalissa. Ilna ngħixu biha madwar sena, għamilna dak kollu li stajna. U għalhekk nidejna dal-miżuri ta' support bla preċedent fejn qatt kellek sitwazzjoni li l-pajjiż weight supplement waħdu bħalissa qed inħallsu madwar 30 miljun euro fix-xahar f'weight supplement biex naraw li ma jkollniex qatt, biex naraw li ma jkollniex negozji li jfallu. Saqsu lin-negozji xtajnihom il-moratorja, inċentivi fuq il-servizzi tagħhom tal-enerġija, fuq il-kirjiet, il-weight supplement nerġa' nsemmi għax tant huwa kruċjali. Imma ejja napprezzaw ukoll li qegħdin għalhekk tissejjaħ pandemija biex nifhmu wkoll dan is-sens ta' peace li għandna fuqna bħala mexxejja wkoll tal-pajjiż. U għaldaqstant ma nistenniex illi ikun hemm kummenti fuq is-supretendent tas-saħħa pubblika li titolbu r-riżenja tagħha. Le, għaliex flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa kollha li minn hawnhekk insellmilhom kienu hemmhekk insellem il-ħed tal-Infectious Diseases Unit fost oħrajn tal-ħidma kbira tiegħu. Imma ejja ma nissottovalutawx is-sagrifiċċju li għamlu l-frontliners tagħna. Jien rajthom in-nurses, it-tobba tagħna jaħdmu ġewwa l-ITU tal-COVID, tidu tifhmu xi pressjoni għandhom, żgur li ma ngħidx għalihom, imlibsin il-pressjoni bl-apparat bil-PPEs tagħhom. Ma nsemmix kemm bħal ta' żmien sena tbassir għadna ma bdejniex. Forsi tista' semmija Charmaine u Chris, kemm il-elf body bag
ordnajna f'dan il-pajjiż minħabba tbassir ta' mwiet illi kellna. U dak id-tbassir ma materjalizzax għax ħdimna b'kemm fl-aħna, ħdimna kemm fl-aħna. Issa tgħid li jiddispjaċik għal kull mewt, u żgur għal kull mewt. Jiddispjaċini ħafna nixtieq li ma kellniex mewt waħda f'dan il-pajjiż. Imma is-sitwazzjoni hija tali, permettili. Ħalli nikkonkludi mbagħad fil-każ erġa' saqsin. Is-sitwazzjoni mill-aspett hija pandemija u kif rajna madwar id-dinja kollha kellek sitwazzjoni ta' minkejja kull miżura li saret biex tipproteġi s-saħħiet l-imwiet numru ta' mwiet huwa inevitabbli. Aħna minna ħatana bħala Public Health COVID Team, dejjem bħalma rajtu u bħalma spiegajnilkom ukoll illum, dejjem rajna x'inhi x-xjenza. Għalhekk nagħmlu s-sorveljanza, ħalli naraw x'inhu jiġri, ħalli naraw minn fejn ġejjin il-każijiet u skont ma jkunu ġejjin il-każijiet, aħna nagħmlu r-rakkomandazzjoni tagħna biex isiru miżuri. Għandkom stampa ċara llum, stampa ċara tad-dejta x'ħarġet milli fejn qegħdin ikunu iżolati il-każijiet minn fejn qed ikollna l-clusters. Għal kull waħda fejn rajna li hemm il-priorità fejn hemm it-trasmissjoni, hemmhekk hemm il-miżuri għalihom. Bħal medna, it-tħabbir tax-seta ġara f'Malta sfort minħabba din il-pandemija kien ikraħ ħafna. Kienu n-numru ta' każijiet kienu ħajkunu ħafna iktar għoljin, l-ITU tagħna kieku mhuwiex qiegħed fl-istat li qiegħed illum u l-imwiet kienu ħajkunu ħafna iktar. Dan huwa virus li jinfirex, virus li qiegħed jinbidel il-ħin kollu u meta jinbidel il-ħin kollu hemmhekk qegħdin naraw li qed ikun hemm trasmissjoni, din hija x-xjenza li qiegħda timxi għal pari passu ma' dan il-virus u aħna dejjem qegħdin niġġildulu. Qegħdin niġġildulu bil-sorveljanza li nagħmlu aħna, bil-miżuri li aħna nagħmlu, bil-vaccine, però dan huwa virus li il-ġlieda hija mhux tagħna biss bħala COVID team, mhijiex tiegħi biss bħala superintendent ta' saħħa pubblika, imma hija ta' kulħadd li kulħadd irid jagħmel l-almu tiegħu. Good afternoon, Claire Farrugia from Times of Malta. So we spoke a lot about the new rules, but we know very little about how they're going to be enforced. Especially, I'd like some information on the households. So can you walk us through how you will be enforcing and you'll be making sure that 4 households don't mix? Will you be asking people to present their ID cards? Will you be working out who the family is? How will that work step by step? Second question for Mr. Fern and Prof. Gauci. Are these measures exactly what you presented to the Prime Minister, or were these at some point watered down and the measures are less than you actually wanted? And the third question on other non-essential businesses. So you mentioned the restaurants, you mentioned the snack bars, but nothing on shops, nothing on hairdressers, nothing on other places. Will these remain open? And if so, don't you still see a risk in these places? Thank you. Claire, l-aħħar domanda dwar il-semmejt il-hairdressers. Ma naqbilx miegħek li nothing jew xejn, għaliex daw diġà għandhom protokoll rigorus li huwa fis-seħħ u li se jibqa' jiġi infurzat u osservat ukoll. Għar-rigward id-domanda dwar l-infurzar fil-households. Diġà indirizzajta ma jimpurtax se nerġa' nagħti ir-risposta bħala pajjiż, bħala gvern se nkunu qed nimmassimizzaw ir-riżorsi kollha li għandna. Fil-infurzar fil-pajjiż isir minn 3 entitajiet. Il-forzi tal-ordni, il-public health u l-MTA. Mela hemmhekk se jkollna l-immassimizzar tar-riżorsi kollha. Imma taqblu miegħi u nemmen li taqblu miegħi illi biex tissorvelja 900,000 ruħ biex tara x'qegħdin jagħmlu f'kull waqt tal-ġurnata jekk hux qed jorganizzaw events li jiksru dan ir-regolament li qed indaħħlu llum. Huwa impossibbli, mhux diffiċli, huwa impossibbli. Għal daqstant hemmhekk fil-waqt li se jkollna l-infurzar bil-mod normali, jekk se jkollna rapport, jekk se jidħol rapport lil waħda minn dawn l-awtoritajiet li semmejt, illi ġo household hemm attività organizzata li inti sal-11 ta' April, minissa sal-11 ta' April tmur tħabbat kull bib ta' Malta Għawdex f'kull sija tal-ġurnata u tiċċekkja x'qiegħed jiġri f'dak il-ħin, ejja nkunu impossibbli, nkunu realistiċi u impossibbli. Mela allura l-infurzar se jaħdem żewġ metodi. Jekk inti għandek suspett raġonevoli illi ġo dar partikolari għandek attività organizzata, kellna s-sibt li għadda attività ġo dar partikolari ġo villa li nafu li kien hemm 90 ruħ mistiedna, dik mhux aċċettabbli u se ndur fuq in-nies hawnhekk u nitlob is-sens ta' responsabbiltà. Ejja ma nirrovinawx il-ħidma kollha li għamilna u kienet sagrifiċċju enormi f'din is-sena, mhux biss min-naħa ta' gvern, kollettivament bħala poplu. Ejja ma nirrovinawx fil-ġimgħat li ġejjin. U għal daqstant nappella għas-sens ta' responsabbiltà ta' kulħadd illum il-gvern
daħħal din il-miżura li permezz tagħha ġewwa residenzi privati m'għandux ikun hemm iżjed minn membri ta' 4 households. Dik trid tiġi osservata. Se tiġi implementata, se jkun hemm l-enforcement bil-forzi tradizzjonali tal-ordni tagħna. Jekk se jidħol rapport, iva, l-awtoritajiet se jmorru jħabtu l-bib, se jagħmlu l-verifiki tagħhom u jimmultaw lil min se jkun qiegħed jikser ir-regolamenti. Kristu Charmain, twiġbu d-domanda l-oħra? Wet jifhem illi dawn ir-regolamenti u dawn il-miżuri, mhux dawn biss, il-miżuri li daħħalna matul din is-sena li għaddejna flimkien. Dejjem daħħalnihom mhux f'indigazzjoni jew għax nixtiequ nkunu repressivi jew għax nixtiequ ma narawx in-nies jiddevertu, imma biex nħarsu s-saħħa kull wieħed u waħda minnha. Ġifieri dawn il-miżuri li qegħdin nħabbru wkoll illum qed inħabbruhom biex kull persuna ġewwa pajjiżna ikollu aktar possibilità illi ma jimraġġ. Dik is-sitwazzjoni. Issa li hu paċenzja. Issa qatt medna illi jisma' barra ma jistax tintaqa' aktar minn numru ta' nies u ġewwa ma tistax. Dejjem edna kun responsabbli imma ġewwa kemm jista' jkun ta' minix. U kien hemm nies illi ħassew illi la ma kienx hemm miżura. Setgħu jagħmlu għax forsi ma kienx daqshekk importanti illi fid-djar tagħhom ma josservawx ir-regoli li hemm barra. Illum qegħdin ngħidu għax mill-contact tracing qegħdin naraw illi wieħed mill-aktar postijiet fejn jinxteret il-virus huwa fid-djar tan-nies. Illi anke fid-djar tan-nies mhuwiex tajjeb, mhuwiex sew illi jinġemgħu numru ta' nies minn households differenti. Aħna qed nillimitawha sa 4. U qed ngħiduha. Għalissa kulħadd jaf illi din hija ħażin. Kulħadd jaf illi din hija ħażin mhux għax gvern dittatorjali jew għax nieħdu pjaċir nagħmlu għax ħażina s-saħħa tiegħek ta' qrabatek u tal-komunità. U allura bħalma ġara fil-maġġoranza kbira ta' każijiet matul din is-sena jiena konvint li l-poplu s-sadi ħajfimha ħajkopra u ħajkonna riżultati tajbin anke minn di wkoll. Aħna ilna madwar di mhux kwestjoni li aħna nqumu filgħodu u niġu bl-lista u ngħidu jew di jew xejn. Aħna ilna madwar ġimgħa nintaqgħu kuljum. Mhux biss aħna tlieta imma numru kbir ta' tobba. Il-professur Gawċi taf li anke morna l-uffiċċju tal-Public Health u tqajna u għamlulna presentation it-tobba u iva nista' ngħid li fil-maġġoranza kbira jekk mhux f'kollox kien hemm imxejna fuq il-parir, naħseb f'kollox, imxejna fuq il-parir illi tawna t-tobba. Marja Franka Lanza minn Net Television. Biex nżid ftit ma dak qallu l-kollega nixtieq insemmalek ftit klip tiegħek stess li kont ħassi tal-ġimgħa ilu. Minn Marzu nkunu nistgħu nibdew mixi lura lejn ir-ritorn għan-normalità. Sewwa, issa llum inti qed li tinsab gburi. Kif tista' tgħid li inti gburi meta twiet in-nies normalità, Prim Ministru? U allura ħadd titlob in-nies apoloġija ta' dak kollu qed jiġri? Kemm nieħu pjaċir nara il-partit li inti tirrappreżenta jippolitiċizza din is-sitwazzjoni. Aktar milli nieħu pjaċir, aktar milli nieħu pjaċir jiddispjaċini. Għaliex jekk hemm ħaġa li aħna m'għandniex nagħmlu f'dan il-mument hija li nippolitiċizzaw din is-sitwazzjoni. It-triq lejn in-normalità tibda billi nikkontrollaw b'mod sħiħ is-sitwazzjoni mill-lat mediku. U dan ifisser illi aħna f'Marzu rridu nkomplu nintensifikaw il-pjan ta' tilqim sabiex naraw li ikollna kemm nifilħu nies imlaqmin. Bdejna kieku jien imxejt b'mentalità ta' tieħ il-qalb. F'Ottubru li għadda nfakkar kemm ġejt majjar għaliex ridt illi jkollna t-tilqima f'Malta sa Jannar. U n-naħħa tal-oppożizzjoni kienet ħarġet b'mod aħrax kontrija u kienet qalt li s'April ma tasalx il-vaċċin f'Malta. Jiena tkellimt dwar Jannar u rnexxilna naslu fis-27 ta' Deċembru, jiġifieri qabel it-timeline li konna tkellimna dwaru. Napoloġizza kieku aħna ma rnexxilniex dan il-pajjiż inkunu l-iktar pajjiż li rnexxilna nipprokuraw dożi
tal-vaċċin ras għal ras fl-Unjoni Ewropea. Napologizza kieku aħna maħniex l-aktar pajjiż b'ħafna fl-Unjoni Ewropea li qed jirnexxilna inlaqmu nies ras għal ras. Napologizza kieku mhux qed nagħti is-support sħiħ lin-negozju kollha tagħna, napologizza kieku mhux qed nagħti support sħiħ lill-ħaddiema kollha tagħna. Napologizza kieku aħna ma qassamniex il-vouchers, kieku ma tajniex il-weight supplement, kieku ma tajniex inċentivi lin-negozji tagħna biex setgħu jibqgħu jaħdmu u kien hemm min minkejja kull pressjoni irnexxielu jkabbar l-operat tiegħu. Jiddispjaċini kieku llum ġejt hawnhekk u nidejt dawn il-miżuri u b'mod korrispondenti maħniex qed inżidu s-support li qegħdin nagħtu. U iva allura jiena nibqa' determinat. Tgħid l-oppożizzjoni. Faċli. Tiġi llum tkun għadek kif tħalt fix-xena politika f'dawn l-aħħar ġimgħat u tibda tkisser u tfarrak. Il-ħidma kollha li għamilna f'dawn l-aħħar sena, f'din l-aħħar sena. Kien hemm momenti fejn stajna konna aħjar, iva però nfakkar ukoll li aħna ma kellna ebda menwil fuq xiex nimxu. Ta' kuljum insaqsid id-domanda sempliċi. F'Diċembru li għadda, f'Novembru li għadda, meta inti qiegħed titkellem f'Jannar li għadda wkoll, meta titkellem dwar timeline ta' dak li inti tixtieq lil pajjiż tiegħek fejn tixtieq tarah. Titkellem bil-fatt li jkollok quddiemek dakinhar. Il-fatt tal-varjant kien fatt li żviluppata kulħadd jaf meta. X'se joffri għada, illum nidejna set ta' miżuri. X'se jkun qed jiġri l-ġimgħa d-dieħla, jien ma nistax nagħti garanzija tiegħu ħadd. Għaż dawn is-sinjuri li hawn ħdejja li huma esperti fix-xjenza ma jistgħu jagħtuh. Imma jien ma nista' qatt naqta' mill-ambizzjoni li għandi u mid-determinazzjoni li mhux se taqta' qatt li lil dan il-pajjiż irrid inġibu lura fuq saqajh kemm jista' jkun malajr. U mhux se neqaf naħdem, iktar ma tippruvaw taqtaw li qalbi, iktar se nibqa' dejjem bis-saħħa. U ma ħanħalli l-ħadd iwaqqafni li le, lil dan il-pajjiż irid nerġa' narah fuq saqajh. Il-ħaddiema irrid narhom jaħdmu bis-saħħa u bil-mod normali tas-sistema tax-xogħol tagħhom. In-negozji tagħna rrid narhom iżidu fil-profitti tagħhom. Irrid nara li dal-pajjiż jibqa' tiela il fuq. Iva, mhux se nħallikom taqtaw li qalbi. Samuel Lucas minn One News. Dwar il-COVID weight supplement, Prim Ministru, iġviri dan, punta kjarifika, ħajibqa jingħata in full jew ħajibqa jiġi mogħti skont it-telf li kellhom in-negozji fl-aħħar xhur. U Professur Gawci, dwar il-miżura brabta mal-contact sports, kien hemm xi deċiżjoni xi mument partikolari fejn tnebbaħtu b'din il-miżura, x'wassal għal din id-deċiżjoni? Claire, qabel nidħol għad-domanda tiegħek, Samuel, xtaqt nagħmel punt dwar id-domanda li saret minn Claire tat-Times dwar jekk il-miżuri li qed inħabbru llum u mhijiex dak li l-awtoritajiet tas-saħħa jieħdu. Jiena nistqar Claire miegħek illi llum is-suppostijiet xogħol għaliex qiegħed bil-medication biex ġejt hawnhekk. U dalgħodu qatt nisma' lil Chris u lil Charmaine ħdejja, nismax ma sinċerament ma flaħtx bisturdament li għandi. Kitbu l-miżuri fl-imkien, kienu diġà preparati bihom, kitbuhom u jiena tinħabbar dak illi ftehmu dwar huma. Bħalli kieku jien xi darba ħanipprova naqleb dak li jaqblu dwaru l-awtoritajiet tas-saħħa. Li huwa żgur huwa wkoll li jien għandi responsabbiltà li rrid nara li nilħaq il-bilanċ tajjeb bejn il-ħtiġijiet tas-saħħa ta' dan il-poplu, dak mhux se npoġġihom qatt ta' tieni priorità, dak jibqgħu dejjem l-ewwel priorità. Is-saħħa tan-nies u se nagħmel minn kollox biex is-saħħa tan-nies tibqa' tiġi l-ewwel. Imma mbagħad bħala gvern irid naraw wkoll li jiġi mħares l-ekonomija tal-pajjiż, in-negozji, l-impjiegi u għaldaqstant iva għandi fuq id-dik ir-responsabbiltà. Naħseb ħadd ma jieħu pjaċir kieku f'dan il-mument ikun Prim Ministru ta' pajjiż u jrid minkejja dil-pressjoni enormi, ara taħsbu li mhix pressjoni li l-ewwel wieħed kisritni f'dawn l-aħħar xhur. Qatt ma maġinajt li f'dan l-aħħar xhur jien kien se jkolli ebda mexxej ieħor qatt ma maġina li kien se jkollna dil-pressjoni fuqna li tittamel dal-bilanċ kontinwu bej dawn diversi affarijiet, daqstant uħor importanti tippreserva l-edukazzjoni ta' tfal, is-saħħa mentali, l-well-being, l-inkam tan-nies. Mela l-nies tista' faċilment tgħidulhom spiċċaw bla xogħol illum. U mbagħad meta tiġi l-kera fl-aħħar tax-xahar min se jħallasha. Għandi din responsabbiltà. U jekk jinkburi minn ħaġa hija li qdejt id-dmir tiegħi blaqwa ħila li kelli. Kont dejjem perfett li kien hemm momenti fejn stajt kont aħjar, iva. Kien hemm momenti fejn żbaljajt, iva wkoll. Però dejjem kont imnebbaħ il-qudiem billi nara li dan il-poplu rrid l-aħjar għalih.
l-aħjar minkejja kull diffikultà li sibt. U se nibqa' nagħmel dak kollu li niflaħ għal dan il-poplu u ma se nħalli ħadd iwaqqafni fiha din. U determinat li nassal fejn nixtieq inwasslu lil dan il-poplu. Samuel, ħa niġi għad-domanda tiegħek. Aħna waħda mill-miżuri li għamilna kienet kif jafu bosta negozji li kien hemm reviżjoni tal-weight supplement. U dak sara bbażi tal-vet returns li sottomettew għas-sena li għaddiet. B'dak li ħabbarna llum se jkollna sitwazzjoni fej il-restaurants, snack bars u kiosks għalkemm aħna nistgħu nagħlquhom se nkunu qed nillimitaw l-operat tagħhom. Għaldaqstant millum, b'effett millum, il-weight supplement li kienu qed jirċievu dawk it-tlet kategoriji, ġifieri dawk it-tlet kategoriji biss restaurants, snack bars u kiosks, se jerġa' jmur għal full. Mhux il-weight supplement li kienet jirċievu kulħadd għal full. Dawk in-negozji, dawk it-tlet kategoriji ta' negozju li llum ġew impattati b'din il-miżura restrittiva li nedejna llum dawk se jibdew jirċievu il-wage supplement. Profs, kien hemm domanda li kienet għalik. Fuq il-contact sport, mela, aħna sa mill-bidunet għamilna assessment ta' diversi tipi ta' sport u nafu kif jittieħed dan il-virus u nafu li contact sport huwa l-iktar sport fejn inti jista' jkollok trasmissjoni. Kien hemm il-protokolls, però issa niftakru li għandna l-varjant fejn il-varjant jiġi trasmess iktar. U li rajna dan l-aħħar ġimgħat kien li inti qed ikollna clusters ta' tfal li jkunu qegħdin jagħmlu contact sport. U l-reperkussjonijiet tagħhom kienu li dawn it-tfal peress li huma jkunu qegħdin fi skola mbagħad waqt il-ħin tal-iskola kien qed ikun hemm impatt li qed ikollok tpoġġi numru oħra ta' tfal fi kwarantina inkluż bħal meta qabel fil-familji tagħhom. Allura konna qegħdin naraw li b'dan li qed ikollna permezz tal-contact sport li jkun hemm iktar trasmissjoni propju minħabba li issa hemm il-varjant, allura qed ikollha impatt fuq l-edukazzjoni. Bħal medna aħna rridu nissalvgardjaw kemm nistgħu l-edukazzjoni. Huwa għalhekk li għal dan iż-żmien aħna nkunu qegħdin nwaqfu il-contact sport għal dawk il-persuni li huma ta' età ta' 16-il sena jew inqas biex aħna nkomplu niffukaw biex l-edukazzjoni tibqa' għaddejja.